Il-priorità ambjentali hija priorità ewlenija għal dan il-Gvern u xhieda ta' dan hemm l-investimenti multimiljunarji fi proġetti ambjentali. Sar dan il-Prim Ministru Robert Abela hekk kif ħabbar li nhar it-tnejn se titnieda l-entità responsabbli mill-implementazzjoni tal-proġetti ambjentali imwiegħda fil-manifest elettorali b'investiment ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif wara li fl-2013 Gvern Laburista ġdid kien wired pajjiż b'ekonomija staġnata, wara li reġa' ġab l-istess ekonomija fuq saqajja kien imiss li l-Gvern idawwar ħarstu iktar fuq l-ambjent. Hekk kif dan se jkun qed isir b'mod koordinat permezz ta' din l-Aġenzija ġdida, il-Prim Ministru fakkar li l-Gvern diġà ħadem fuq riġenerazzjoni ta' numru ta' postijiet. Hemm proġetti li diġà ġew implementati, nsemmi dak tal-qortin, fejn kellek riġenerazzjoni ta' miżbla. Fejn minn miżbla, kif għamilna f'Witfulija f'Malta, ħloqna park għall-familja. U hemmhekk fejn tara li verament wieħed għandu l-kredenzjali biex jitkellem fuq l-ambjent. Mhux qed ngħid aħna perfetti. Perfetti m'aħna fl-ebda settur, lanqas f'dak ambjentali. Iżda li qed nuru r-rieda u l-ħeġġa biex nagħtu priorità lil dan il-qasam, nemmen li hija xi ħaġa ċara. Il-Prim Ministru żied jgħid li l-Gvern mhux se jaqaf hawn. Fost l-oħrajn stqar li r-Rabat huwa wieħed minn bosta lokalitajiet li se jara aktar żvilupp favur spazji miftuħa. Dan hekk kif qal li fil-waqt li se jkunu qed jiżdiedu ż-żoni ta' parkeġġ fiż-żona, il-familji se jkunu qed igawdu minn spazju miftuħ u aħdar. B'mod simili fakkar kif l-ewwel mitjum tiegħu il-Gvern ta' lura ż-żona taż-żon Orf Witelajn lin-nies. Dwar il-proġett tal-witt tal-imsida, il-Prim Ministru rimarka kif minkejja dan il-proġett huwa wieħed infrastrutturali, il-Gvern laqa rakkomandazzjonijiet tal-imsieħba soċjali u reġa' mar lura għall pjanti sabiex jiġi inkorporati l-bżonn ta' spazji miftuħa għall-familji. Robert Abela appella lil kull min huwa involut fl-implementazzjoni ta' dawn il-proġetti ambjentali ambizzjużi sabiex flimkien jimbuttaw il-qudiem sabiex din il-wiegħda tiġi mwettqa. Kruċjali kemm se nimbuttaw. Iktar ma nimbuttaw flimkien, iktar dawn il-proġetti se nimmaterjalizzawhom malajr. 700 miljun euro ta' proġetti huwa ammont kbir. Għandna l-infrastruttura biex nistgħu nwettquhom dawk il-proġetti. Kruċjali kemm kull wieħed u waħda minn issa partikolarment min huwa involut fl-implementazzjoni tagħhom jimbotta l qudiem determinati li dik il-kelma li tajna fil-manifest elettorali inwettquha naħdmu flimkien u naslu fejn flimkien il-koll irridu naslu.